Dik kienet il-Magna Ferrari. Kien b'dan il-mod li l-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil iddeskriva il-power station taħdem bil-heavy fuel oil mixtrija mingħand il-BWSC. Dan l-għada li kien żvelat li biex inxtrad din il-power station intervjena l-ex ministru George Pulicino b'mod li l-BWSC frankaw 20 miljun euro. Dan anke jekk kontra l-parir tal-espert tal-Ene Malta li bil-miktub qalu li dik tal-BWSC kienet power station tajba għall-Afrika. Imma tiqpa tgħid li il-BWSC kienet l-aħjar ħaġa u kienet ukoll qed toffri arja nadifa u arja tajba l saħħitna. L-aħjar biċċa li għandek hija l-power station tal-BWSC. Anke jekk esperti mediċi dwar il-kwalità tal-arja jsostnu mod ieħor għal Simon Busuttil, il-heavy fuel oil ma kienx ħażin għas-saħħa. Jiġifieri tant ma kienitx fabbrika tal-kanċer. Fuq kollox il-kap tal-Partit Nazzjonalista huwa kburi b'dak li jagħmel George Pulicino u l-gvern li hu stess kien parti minnu. Għaliex jiena għandna track record jiena jidhirli biex niftaħru fuq il-BWSC.